Il-Parlament Malti approva b'mod unanimu bidliet importanti fil-liġi dwar id-donazzjoni tal-organi illi issa se jippermettu li l-organi jinġabru mhux biss wara mewt ċerebrali iżda wkoll wara mewt ċirkolatorju. Il-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Bela għalli dawn il-bidliet jistgħu waslu għal żieda sa 50% fid-donazzjonijiet tal-organi. It-tlieta filgħaxija l-Parlament mexa pass maġġel sabiex japprova l-abbozz ta' liġi fejn saru t-tieni qari l-istadju tal-Kumitat u t-tielet qari fl-istess seduta. Dan ifisser li l-liġi se tidħol fis-seħħ fil-jiem li ġejjin hekk kif tiġi pubblikata fil-Gazzetta tal-Gvern. Sissa, il-ġbir tal-organi kien permezz biss wara mewt ċerebrali. Jiġifieri meta l-funzjonijiet kollha tal-moħħ jieqfu b'mod irriversibbli. Madankollu bil-bidliet il-ġodda se jiddaħħal mudell magħruf bħala DCD, Donation After Circulatory Death, li jippermetti l-ġbir tal-organi wara li l-qalb u l-pulmuni jieqfu jaħdmu b'mod permanenti. Il-liġi li għaddiet mill-istadji kollha tal-Parlament kienet appoġġjata minn akademiċi, professjonisti mediċi u l-Knisja. Il-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Bela qal li mid-diskussjonijiet li saru, ir-riżulta li sistema opt-out ma kienx daqshekk meħtieġa kif kien maħsub inizjalment. Żied li din il-miżura se tkun ta' għajnuna, partikolarment tal-pazjenti li qed jistennew trappjant tal-kliwi u qal li din il-kundizzjoni mhijiex rari f'pajjiżna, għalli l-prinċipju ewlieni jibqa' dak tal-kunsens liberu u informat u għaċċara li l-Istat mhux se jieħu kontroll fuq il-katavri, iżda se jirrispetta x-xewqa espressa mill-individwu qabel mewtu. Spjega li matul il-proċess saret konsultazzjoni mal-awtoritajiet tal-Knisja f'Malta illi qablu li d-donazzjoni għandha tibqa' volontarja u mingħajr pressjoni. Ġie enfasizzat ukoll li trid tkun stabbilita ċ-ċertezza tal-mewt b'mod rigoruż, kif ukoll li għandu jkun hemm separazzjoni ċara bejn it-tim mediku li joħseb il-pazjent u dak li jwettaq it-trapjant. Min-naħa tal-Oppożizzjoni, il-membru parlamentari Ivan Bartolo għalli d-donazzjoni tal-organi hija possibbli biss minħabba l-fiduċja li l-pajjiż għandu fil-professjonisti mediċi u enfasizza li l-liġi tiżgura li l-ġisem tal-mejtin jiġi trattat b'rispett u li l-kriterji biex jiġi determinati jekk persuna tkun xadet minn mewt ċirkolatorja huma ċari u stretti.